Il-politika tal-Gvern qed tħalli l-frott tagħha kif l-istatistika qed turi li l-impjiegi mas-settur privat żdiedu bi 3.6%. Hekk saħaq il-Partit Laburista fi stqarrija b'reazzjoni għall-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Din uriet kif f'April li għadda in-numru ta' impjiegi full-time qabżu l-118,000. Il-Partit Laburista sostna li sa mill-bidunet ta' din il-leġislatura il-Gvern kien kommess li jaħdem jitfit mas settur privat għax dan kien se jkun il-mutur tal-ħolqien tax-xogħol. Fil-fatt irriżulta li mill-bidu ta' din il-leġislatura l-hawn kien hawn żieda ta' 10 impjiegi full-time kuljum. Iż-żieda fl-impjiegi nħasset ukoll fil-Gżira u Xhieda, fejn mill-bidu tal-leġislatura ta' dan il-Gvern kien hemm tkabbir ta' 7% fl-impjiegi. Il-Partit Laburista saħaq li dan jisboq bil-bosta l-pass dajjef li bih kien miexi tkabbir tal-impjiegi taħt gvernijiet nazzjonalisti. L-istqarrija kompli tajt li dan kollu jikkonferma kif Gvern Laburista minkejja li huwa Gvern tal-ħaddiema huwa wkoll bil-fatti Gvern pro-business.